Quddiem il-Maġistrat ġew mifsud fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni fil-każ ta' Rodrik Kassar li jinsab mixli bil-qtil ta' martu Bernice Kassar f'Kordin fit-22 ta' Novembru. Meta xehed l-Ispettur Paul Camilleri huwa spjega li dakinhar tad-delitt li l-Pulizija daħlula numru ta' telefonati dwar dak li kienet iseħħ fil-post tal-qtil f'Kordin. U wara li daħletilhom l-informazzjoni li kienet qed tintuża arma, ġew infurmati l-Pulizija ta' Rapid Intervention Unit bil-każ u dawn kienu l-ewwel li waslu fuq il-post. Huwa kompla billi deskriva x-xena tad-delitt u qal li meta waslu l-Pulizija fuq il-post, il-katavru ta' Bernice Kassar kien motti bliżar, dak il-ħin kien għadu ħireġ id-demm il-katavru. Kien hawn li waslitlu informazzjoni li r-raġel tal-vittma seta' kien wara l-qtil u li dan seta' mar lura f'daru fil-Qrendi. Mal-wasla tal-Pulizija fil-Qrendi instabet il-vettura ta' Rodrik Kassar u kien hemm xi jgħidut li kien hemm riħa ta' gass fiż-żona, għalhekk il-Pulizija sejħet għall-assistenza tal-Protezzjoni Ċivili. Intqal ukoll li meta l-Pulizija daħlu għal Kassar huwa ttieħed l-isptar b'ambulanza minħabba li filgħodu kienu semgħu li seħħet sparatura u mill-isptar ittieħed il-lokab tal-Pulizija. L-Ispettur Camilleri tkellem ukoll dwar l-isqarrijiet tal-akkużat. Skontu meta l-Pulizija wrew ritratti ta' wliedu, Kassar kien emozjonat, iżda meta ra r-ritratti tal-vittma ħajja u mejta huwa ma kellux emozzjonijiet. Fil-fatt nintqal li l-imputat ma rrisponda l-ebda domanda ħlief waħda meta sqar li huwa ddispjaċih għal dak li ġara lil martu. Fis-seduta tal-lum xehed ukoll ħu l-imputat. Il-Maġistrat spjegalu li skont il-liġi huwa għandu dritt li ma jexix kontra ħuh. Għal dan huwa wieġeb li lest jixhed dwar iċ-ċwievet li kien tal-Pulizija biex jiftħu l-bieb, iżda fuq affarijiet oħra xtaq ikellem avukat. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda mistennija tkompli nhar il-ħamis.